Il-Mulej Ġesu għallimna biex nitolbu lill-missierna fis-smawiet ikun dak li trid int fl-art kif inhu fis-sema. Mhux biss għallimna kif nitolbu imma bl-eżempju ta' ħajtu Ġesu wkoll urina xi fisser illi tgħix fir-rieda tal-missier. Kemm il-darba Ġesu jistema jgħid l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' dak li batni u li ntemm xogħlu. F'post ieħor qal ma nfittix ir-rieda tiegħi iżda r-rieda ta' missieri li batni. U jerġa' f'post ieħor jien inżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Ġesu għex dejjem fir-rieda tal-missier. Anke meta kien naqra ta' tfajjel u milja lilu nnifsu u sottometta ruħu għal ommu l-missieru. Aktar tard għatta l-parti kbira ta' ħajtu bis-serrieq u bil-mazza f'idu u jixkatla l-affarijiet bħala mastru daxxa. Dik kienet ir-rieda tiegħu għalih f'dak iż-żmien. Meta wasal li Alla riedu li jmur jippriedka u jagħmel sinjali biex juri li hu li bent Alla hekk ukoll għamel. Ġesu għex dejjem fir-rieda tal-missier anke meta r-rieda tal-missier kienet tfisser li jaqbad dak il-kalċi f'idejh u jixorbu sal-aħħar qatra. Mhux dejjem faċli twettaq ir-rieda tal-missier, kultant ir-rieda tal-missier tkun tfisser tbatija u sagrifiċċju. Però il-frottu dejjem bnin meta inti tobdi lil Alla. Għaliex Ġesu bis-salib tiegħu kiseb il-fidwa tagħna. U d-batija li mbagħtu għax nagħmlu r-rieda tal-missier hija wkoll għal mument wieħed għax bħalma Kristu bata ftit wara il-missier qajmu minn bejn l-imwiet u llum qiegħed fil-ferħ tal-ġenna jgawdi lill-missieru u s-salvazzjoni tagħna wkoll. Trid tkun kuraġġjuż li titlob ikun dak li trid int fl-art kif inhu fis-sema. Imma aħna li nemmnu fi Kristu għandna mudell, għandna eżempju biex nimxu warajh u għandna wkoll il-qawwa tal-Ispirtu Santu biex tassew f'ħajjitna tkun magħmula r-rieda ta' Alla.